Aktar minn 50% tal-Maltin jemmnu li hemm problema serja ta' droga fil-lokalità tagħhom. Sħarriġ tal-Eurobarometru mwettaq fix-xahar ta' Settembru wera kif 37% tal-parteċipanti saħqu illi jaħsbu li hemm problema fil-lokalità tagħhom f'dak li għandu x'jaqsam użu u teħid ta' droga, filwaqt li 30% jaħsbu li hemm kriżi ta' traffikar fiż-żona fejn jgħixu. Meta ċifri ġew mqabbla ma' stati membri oħrajn ħareġ fid-der li l-persentaġġ ta' inkwiet serju tal-Maltin fuq din it-tema huwa ferm iżjed. 60% jaħsbu li f'pajjiżna teżisti problema serja f'dak li għandu x'jaqsam teħid ta' droga u alkoħol u l-inċidenti ta' traffiku. Bi 68% jisqu li fil-Gżejjer Maltin hawn problema ta' droga minħabba l-fatt li huma aċċessibbli ħafna. 55% spjegaw li droga hija problema anke fost it-tfal u l-adolescenti filwaqt li 24% tal-Maltin saħqu li huwa verament faċli li persuna takwista l-kokaina fil-lokalità fejn jgħixu. Fl-aħħar jiem, anke l-kap eżekuttiv tal-MHRA Andrew Muscat ċel bozza ħamra fuq il-problemi enormi ta' droga f'pajjiżna. Dan meta indirizza l-naqa tal-ħadd li għadda organizzata mill-Partit Nazzjonalista fil-Qrendi bl-inkwiet tiegħu ikun mhux biss traffikar ta' sustanzi illegali iżda wkoll it-traffikar ta' persuni.